L-anzjani fil-Mosta, il-Gżira u ż-Żurriq se jkollhom servizz ta' trasport b'xejn bħala parti minn proġett pilota biex iħeġġiġhom jibqgħu jgħixu f'raħal twelidhom. Is-servizz permezz ta' tuk-tuk vettura bi 3 roti li ħafna drabi naraw għaddur f'pajjiżi bħall-Indja se ġġorr lill-anzjani minn post għal ieħor fil-belt jew raħal tagħhom biex jagħmlu l-qadi tagħhom. Il-proġett pilota se jdum għaddej 6 xhur bil-ħsieb li jinfirex f'lokalitajiet oħra. Kull lokalità se jkollha vettura u oħra li tintuża skont id-domanda fil-lokalitajiet. L-anzjani jistgħu jużaw it-tuk-tuk biex fost oħrajn imorru l-quddies, il-monti, il-klinika, il-bank jew xi qagħdi ieħor fil-lokalità. Is-servizz li semma Silverti se jitmexxa mis-sezzjoni ta' trasport tar-residenza ta' San Vincenz de Paul. Il-kap eżekuttiv tal-isptar Josjen Kusajjar ħeġġeġ lill-anzjani jibbukkjaw għas-servizz jumejn minn qabel. Qalet li s-servizz fiż-Żurriq, il-Gżira u l-Mosta se jibda jopera mit-2 bejn it-8 u s-2. Is-servizz se jkun offrut fil-proġett pilota mit-2 sal-ġimgħa bejn 8 ta' filgħodu u s-2 ta' wara l-ofsinhar u dak li jkun se jkun jista' jċempel fuq linja diretta 21-55-5544 l-istess ħinijiet bejn 8 u s-2 ta' wara l-ofsinhar biex jibbukkja il-vjaġġ tiegħu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Anthony Agius De Celis qal li dan is-servizz jgħin lill-anzjani jibqgħu attivi fis-soċjetà. Żied li qiegħda ssir aktar ħidma sabiex ikun hemm aktar servizz fil-komunità sabiex l-anzjan jibqa' jgħix f'raħal twelidu. Aħna rridu li l-anzjani tagħna jibqgħu inklużi fis-soċjetajiet tagħna, allura rridu nibqgħu nofrulhom servizzi li permezz tagħhom jibqgħu inklużi fis-soċjetà. Dan is-servizz ħajjin biex l-anzjani tagħna jibqgħu parti integrali mis-soċjetà Maltija.